Fil-Gżira ta' Tletoljiet qed jintensifika l-lott ta' tilqim, dan hekk kif iċ-ċentru għall-konferenzi u l-Expo fir-Raba' Għawdex inbidel f'ċentru ewlieni ta' tilqim f'din il-Gżira. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn u l-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri żaru dan iċ-ċentru li hu magħruf ukoll bħala Teatru Awrora. Id-Deputat Prim Ministru qal li dan iċ-ċentru ġdid se jwassal biex l-Awċin kollha jitlaqmu ġewwa Għawdex. Chris Fearn ħeġġeġ lil kull min jgħix Għawdex u laħaq irċieva littra ta' stedina għal vaċċin f'Malta biex iċempel fuq il-helpline 145 sabiex isir appuntament ieħor f'Għawdex stess. Il-Ministru għas-Saħħa fakkar ukoll kif dan iċ-ċentru huwa wieħed minn 40 ċentru f'pajjiżna fejn jingħata t-tilqim. Il-proċess ta' tilqim sejjer b'rata tajba ħafna u bħalissa qegħdin nagħtu numru għoli ta' tilqim ġewwa ċentri li qed niftu apposta biex nkunu nistgħu nlaqgħu n-nies. Fil-fatt, wara li d-ġimgħa ftaħna ċentru fin-naħa t'isfel ta' Malta, llum qegħdin inawguraw dan iċ-ċentru ġewwa l-Awrora f'Għawdex biex ir-residenti Għawċin ikunu jistgħu jieħdu tilqima tagħhom ġewwa Għawdex stess. Min-naħa tiegħu il-Ministru Camilleri spjega kif dan iċ-ċentru huwa aċċessibbli għal kulħadd, hekk kif jinsab biswit l-akbar parkeġġ f'Għawdex. ċentru ta' vaċċinazzjoni ġewwa Għawdex li propju beda jopera minn dil-ġimgħa fejn qegħdin nivvaċċinaw madwar 300 persuna kuljum, però qegħdin naraw ukoll li 50 tal-jiem oħra intellgħu dan il-volum għal 400 persuna kuljum. U dan propju sabiex naraw li l-Awċin ikun jistgħu jiġu vvaċċinati f'Għawdex stess, naraw il-proċess ikun miexi b'mod smooth kif fil-fatt qed jiġri.